F'dak iż-żmien kien hemm wieħed marid Lażru minn Betanja, ir-raħal ta' Marija u uħt ta' Marta. Marija kienet dik li dilket il-mulej bżejt fuq u xxuttatlu riġlejh b'xuxita. U Lażru l-marid kien huwa. Iż-żewġ nisa batu jgħidu l-Ġesu: Mulej, ara ħabibek marid. Meta sema l-aħbar Ġesu qal din mhix marda tal-mewt iżda hija l-glorja ta' Alla biex biha tingħata glorja lill-iben ta' Alla. Ġesu kien iħobbhom il-Marta u lill-oħta u lil Lażru. Meta sema li dan marat baqa' jumejn oħra fejn kien. U mbagħad qal lid-dixxipli ejjew nerġgħu mmorru lura l-Udija. Qalulu d-dixxipli: Rabbi, illut għadhom kemm kienu qegħdin iffittxu li jħaġruk u int reġa' sejjer hemm? Weġibhom Ġesu: mhux nax-il siegħa fiha l-ġurnata, sakemm wieħed jimxi binahar ma jitfixkilx għax ikun qiegħed jara d-dawl ta' din id-dinja. Imma jekk wieħed jimxi bil-lejl jitfixkel għax ma jkollux dawl. Qalilhom hekk u mbagħad issok tgħidilhom: ħabibna Lażru rieqed, iżda ħammur inqajmu. Qalulu d-dixxipli: melek huwa rieqed, jiġifieri se jfieq. Iżda Ġesu kien tkellem il-mewt tiegħu. Huma ħaduha li kien qalilhom fuq l-irqad ta' meta wieħed ikun binas. Imbagħad qalilhom ċaru tont: Lażru miet. U jiena nifraħ minħabba fikom li ma kontx hemm ħalli temmnu. Iżda jew immorru saħdejh. Tumas imlaqa mit-Towmi qal lil sħabu d-dixxipli: immorru aħna wkoll ħammutu miegħu. Meta wasal Ġesu sab li Lażru kien ġajlu 4 ijiem fil-qabar. Betanja kienet qrib Ġerusalemm xi 15-il stadju l hemm minnha. Ħafna lut kienu ġew għand Marta u Marija biex ifarġuhom minħabba ħuhom. Mela kif semet li kien ġej Ġesu, Marta ħarġet tilqa' iżda Marija baqgħet id-dar. Marta qalet il-Ġesu: mulej kieku kont hawn hija ma kienx imut. Imma wkoll issa jiena naf li kull ma inti titlob Alla jagħtihulek. Ġesu qalilha: ħuk jerġa' jqum. Qaltlu Marta: jien naf li jerġa' jqum fil-qawmien mill-imwiet fl-aħħar jum. Qalilha Ġesu: jienu l-qawm minnu l-ħajja. Kull min jemmen fija wkoll jekk imut jgħix u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temmnu inti dan? Weġiba: iva mulej, jiena nemmen li inti l-Messija li bent Alla dak li ġie fid-dinja. Kif qalet dan marret issejjaħ l-oħt ta' Marija u mtaħt l-irsin qaltilha li mallem hawn u qiegħed isejjaħlek. Dik marret, dik malli semeta qamet u minnu fih marret idejh. Ġesu kien għadu ma daħalx fir-raħal, imma baqa' fejn kienet ġiet tiltaqa' miegħu Marta. Il-lut li kienu d-dar ma' Marija biex ifarġuha kif rawat tqum malajr u toħroġ mar warajha stħajluha sejra lejn il-qabar biex toqgħod tibki hemm. Meta Marija waslet fejn kien Ġesu u ratu nxteħet f'riġlejh tgħidlu: mulej kieku int kont hawn hija ma kienx imut. Ġesu kif ra lilha tibki u l-lut li ġew magħha jibku wkoll ħassruh u mqanqal u tħawwad ħafna. Fejn qedtuh staqsihom. Huma weġbuh: mulej ejja u ara. U Ġesu beka. Għalhekk il-lut qalu ara kemm kienu ħobbu, iżda xi wħud minnhom qalu: ma setax dan il-bniedem li fetaħ għajnejn il-għama jagħmel ukoll li dan ma jmutx. Ġesu ħassruhom anqal għal darb'oħra u resaq lejn il-qabar. Dan kien għar magħluq bi blata fuqu. Ġesu qal: neħħu l-blata. Marta oħt il-mejjed qaltlu: mulej issa beda jrejjaħ, ġajlu 4 ijiem mejjed. Qalilha Ġesu: metlikx li jekk temmen inti tara l-glorja ta' Alla. Imbagħad neħħew il-blata. Ġesu refa' għajnejh il fuq qal: missier nrodlok ħajl smajtni. Kont naf li inti dejjem tismani. Imma qed dan minħabba n-nies li hawn madwari biex huma jemmnu li inti batni. Kif qalek għajjad bl-ħenoli: Lażru oħroġ. U dak li kien mejjed ħareġ, bidejh u riġlejh mfaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ġesu qalilhom: ħollulu l-faxex u ħalluh imur. Ħafna mill-lut li kienu ġew għand Marija u raw dak li għamel Ġesu emmnu fih.
Dan l-Evanġelu eżistijaj kemm xejn twili li l-Knisja tħabbrilna f'dan il-ħadd. Ekku Evanġelu illi jakkumpanjana fil-mixja tagħna tar-Randan, fil-mixja li qegħdin nagħmlu biex niċċelebraw il-passjoni, il-mowt, il-qawmien ta' Ġesu. Dan l-Evanġelu eżistijaj jista' jpoġġina f'kategoriji differenti f'din il-mixja tagħna. Aħna nistgħu nsibu ruħna eżistijaj fil-kategorija tal-Lażru, aħna fil-ħajja tagħna personali jew iċ-ċirkostanzi tal-ħajja tagħna. X'kienet is-sitwazzjoni tal-Lażru, kif nistgħu niddeskrivuh meta nħarsu lejn l-Evanġelu? L-ewwel ħaġa, Lażru kien persuna li ilu 4 tiem mejjed. Id-dettall ilu 4 tiem mejjed eżistijaj huwa dettall importanti fil-mentalità tal-Udija għaliex huwa juri li kien hopeless, ma kienx hemm tama ta' ħajja. Għaliex il-Lut kienu jemnu li sa 3 tiem, ċerti Lut 3 tiem ir-ruħ se terġa' tidħol fil-ġisem. Il-fatt li huwa 4 tiem ġifieri dik it-tama m'għadix hemmhekk. Ċewwa sitwazzjoni kompletament hopeless eżistijaj. Min-naħa l-oħra, Lażru nafu li għax il-Vanġelu stess jgħidilna permezz ta' ħutu, huwa il-traduzzjoni tal-Aqda Biblika li smajna fl-Evanġelu tgħid ħabibek marit. Imma il-Vanġelu fil-Grik jgħid dak li inti tħobb huwa marit. Mela Ġesu eżistijaj jħobb il-Lażru. Eppure minkejja Ġesu jħobb il-Lażru, minkejja li Lażru f'sitwazzjoni ta' hopelessness huwa maħbub minn Alla. Fl-istess ħin Ġesu ma jmurx mill-ewwel biex jgħin il-Lażru. Meta jgħidulu l marit, mod stram Ġesu ma jmurx. Imma jħalli l-Lażru imut. U din tista' tkun eżisti s-sitwazzjoni tal-ħajja tagħna. Is-sitwazzjoni tagħna meta nħossuna hopeless, is-sitwazzjoni meta nemmnu li Alla se tagħmel xi ħaġa fil-ħajja tagħna imma donnu m'għamilx. Din tista' tkun is-sitwazzjoni tagħna eżisti li aħna nkunu flok Lażru f'din iċ-ċirkostanza. Il-mulej eżisti għaliex ma jmurx mill-ewwel quddiem din it-talba tal-aħwa. Aħna nistgħu wkoll nkunu minn flok dawn l-aħwa eżistijaj tal-Lażru. Nistgħu nkunu dawk li aħna qegħdin nitolbu għal xi ħadd ieħor li huwa għażiż għalina. Qed nitolbu l-mulej jagħmel xi ħaġa quddiem sitwazzjoni ta' hopelessness. Imma donnu anke Alla ma jismax it-talb tagħna, ma jweġibx mill-ewwel. U anke għall-aħwa eżistijaj li qegħdin jagħmlu din it-talba, il-Vanġelu jgħidilna Ġesu kien ħobbhom il-Marta u Marija. Ċellura u għandna realtà fejn għandna enfasi billi Alla jħobb il-bniedem. Eppure l-bniedem qed jesperjenza sitwazzjoni qiebsa fil-ħajja tiegħu li donna ma tistax tinqala, ma tistax titbiddel. U Alla donnu li mu qed jagħmel xejn. Propju din hija ċirkostanza li aħna eżistijaj l-ewwel ħaġa li rridu nifhmu tal-Vanġelu jrid jikkonvinċina li aħna maħbuba minn Alla. Anka qed jiġri x'qed jiġri. U jekk meta nitolbu donnu ma jiġri xejn, ma jfissirx li Alla mhux jisma' talbna. Ma jfissirx li Alla ma jħobbniex, ma jfissirx li Alla mhux jetem għalina. Ifisser li l-pjan ta' Alla aħna għadna maħniex narfuh, li fil-pjan tiegħu Alla l-imbierek irid jagħmel xi ħaġa oħra. Il-fatti nafu l-istorja kif tkompli. Il-ġraja nafu li Ġesu imur meta Lażru huwa mejjed, u meta jmur Ġesu se jqajjem l-Lażru bil-mewt. Imma qabel ma jqajjem il-Lażru bil-mewt eżistijaj, għandna ftit dettalji li jekk li ta' min jagħti kasom ftitek f'dan il-ftit qasir li għandna. Ġesu meta jistaqsihom fejn poġġew lil-Lażru, jgħidulu ejja wara. U f'wara ftit Ġesu jibki. Ħbib tiegħi aħna komunament ngħiduha li Ġesu miet għaliex Lażru miet, il-ħabib tiegħu miet. Ma naħsibx li Ġesu però bekk għaliex Lażru miet. Il-Vanġelu jgħidilna jiena nifraħ. Ġesu kieku rid seta' jmur qabel ma miet mażlu imma ma marx. Jgħidulhom nifraħ għalikom li ma kontx hemm jgħidulhom id-dixxipli. Feraħ li ma kienx preżenti għaliex Ġesu kien qed jara dak li ġej, ma Ġesu ma jibkix tant għaliex Lażru imut il-ħabib tiegħu. Imma meta l-Ġesu jgħidulu ejja wara, propju dan huwa kliem Kristu li huwa jgħid lid-dixxipli eżisti fil-bidu. Meta qalulu fejn tagħmel Rabbi, jgħidulhom ejjew waraw. U allura eżisti jista' jkun il-Ġesu hawnhekk qed jibki qed jużawlu kliemu faqt li mhumiex jemmnu. Eżisti.
Ġesu jibki għaliex jaf li qed jagħmel dan il-miraklu, ma dan il-miraklu se jwassal propju biex Ġesu jiġi maqtul. Dan il-miraklu ħajwassal biex il-lut joħduha kontra Ġesu u jibdew il-komplott sieħ biex il-Ġesu jwaslu ħal-mewt. Għalhekk Ġesu jgħid li din il-marda ħatwassal biex tingħata glorja l-Alla. Għax il-glorja ta' Ġesu fejn kellha toħroġ. Ħarġet fis-sinjal tal-qawm mill-imwiet, imma il-glorifikazzjoni ta' Ġesu kellha tidher fuq is-salib tiegħu. U propju dan il-miraklu ħajwassal biex il-Ġesu jisalbuh. Eżisti. U allura għalhekk Ġesu jibki. Għax minkejja tant sinjali ma jemnuħx, minkejja tant sinjali joħduha kontra tiegħu. Eżisti. U allura hawnhekk aħna rridu anke naraw il-ġrajja tal-ħajja tagħna eżisti. Irridu nistennew ftit. Inħallu l-mulej jaħdem f'ħajjitna. Naraw aħna l-fidi tagħna fi xini anke quddiem il-mumenti mudlama tal-ħajja tagħna. U fuq kollox naraw il-mulej jixerriġ dema fuqna. Jew tbissima fuqna. Jekk aħna verament nimnux li Alla se jagħmel xi ħaġa, anke jekk din ix-xi ħaġa aħna ma nafux x'inhi. Tant drabi eżistijej. Il-Vanġel jurina li Ġesu fit-tiġ ta' Kana miraklu ieħor f'San Ġwan sinjal ieħor l-inbit it-tajjeb aħliha l-aħħar. Hekk jgħidilna l-Vanġelu ta' San Ġwan meta Ġesu fit-tiġ ta' Kana jibdel l-ilma fl-inbit it-tajjeb aħliha l-aħħar. Anke hawnhekk dak li ġara. L-inbit it-tajjeb il-qawmien ħallih għall-aħħar ħallih imut l-ewwel. L-istess argument nistgħu nagħmluh fit-tiġ ta' Kana ma setax Ġesu żammhom milli dawn jispiċċaw mingħajr inbit. Imma ħalla l-inbit jispiċċa. U hawnhekk ma setax żammhom milli jmut iva imma ħallih imut biex huma tqajmu. Ċi aħna maħnarix naraw il-konklużjoni tal-istorja tal-ħajja tagħna. Ħafna drabi aħna neħlu sa fejn aħna issa mentri l-Vanġelu qed jistedinna biex aħna nibqgħu nafdaw il-Ġesu sal-aħħar. U jalla Ġesu ma jxerriġ dmuħ fuq il-ħajja tagħna imma ikun ta' ferħ għaliex aħna nemnu u nemnu fih. L-aħħar ħaġa nixtieq ngħid li jekk Lażru eżisti kif Ġesu qajmu mill-mewt bil-qawwa tal-kelma tiegħu. Lażru oħroġ. Il-kelma ta' Ġesu għandha l-qawwa li twettaq fina eżisti dak li wajt anka fl-iktar ċirkustanzi jibsa kif talab dak ir-raġel fil-Vanġelu meta qallu ejd biss kelma waħda u l-qaddejt jiefiq. Ejd kelma waħda mulej, kelma waħda Lażru jqum. Ejjew aħna nkunu meħtla ħafna tal-kelma Alla eżisti. Il-kelma Alla li tirxox tagħna, il-kelma Alla li tina l-qawwa eżisti li toħroġna mqar fl-iktar oqbra li aħna spiċċajna miegħhom fil-ħajja tagħna. Ba Ġesu jgħidulhom ukoll sabiex iħollulu l-faxex. Għaliex meta aħna l-mulier tqajjimna mill-mewt tad-dnub tagħna, mill-mewt tal-weġġat tagħna, mill-mewt tal-kriżijiet tagħna, min-nuqqas ta' fidi tagħna eżisti. Aħna fil-ħajja tagħna nkunu weġġajna li għalhekk tħanna f'din il-mewt nkunu weġġajn u ħajjitna jenfaxxata għandna bżonn min jgħinna nħollu daw il-faxex. Lażru ma jħolx il-faxex huwa. Huma n-nies illi jgħinu il-Lażru eżisti. Uħud minna aħna msejħin biex inaħħu l-faxex tal-oħrajn. Għandna bżonn minn inneħħinna l-faxex l-irbit li jżomna fil-mewt tagħna eżisti. Il-kelma tirxux tagħna imma għandna bżonn il-komunità illi tgħinna taqtanna eżisti il-Knisja bil-qawwa tas-sagramenti tagħha, bil-qawwa tal-imħabba tal-aħwa fil-komunità nisranija li jaqtaw il-faxex tagħna li jippruvaw żommuna fl-irbit. L-istess in-nies Ġesu jgħidulhom neħħu il-blata tal-qabar. Araw dal-miraklu Ġesu ma jagħmlux waħdu n-nies huma jikkollaboraw miegħu, joħolqu l-ambjent li fih Ġesu jwettaq dan il-miraklu eżisti. Huma parti mill-istess proċess. Ġesu seta' neħħa l-blata b'mod maġiku, seta' bat l-anġli jneħħu l-faxex, imma lej jinvolvi n-nies li kienu dubjużi eżisti. Ġifieri mulej jista' jużana fil-proġett tiegħu kif irid jagħtina il-qawmin mill-ġdid fil-ħajja tagħna, kemm f'tagħna kemm f'tal-oħrajn mod speċjali. Dal-Vanġelu nistgħu naraw anke f'sitwazzjoni li aħna nistgħu nikkollaboraw mal-mulej Ġesu f'dak li hu qed jagħmel imma jfisser li mhux Lażru biss kellu jisma' l-kelma. U alla vorja kien mejjed. Ġesu l-kelma għalilu Lażru. Anka n-nies li kienu ħajjin kellhom jisimgħu l-kelma. U l-kelma fil-ħajjin tagħmilhom għaddejja tal-mejjed u l-mejjed ta' fil-ħajja. Kemm sabiħ eżisti. Il-kelma Alla anka li aħna nxandru nipritkaw illi taqa' fuq widnejn mejta xi drabi tagħtihom ħajja imma dawk li qegħdin jisimgħu jridu jsiru għaddejja tal-oħrajn. Eżisti.
il-minu l-bot minn Kristu l-kelma Alla tiġdu lejh, il-minu qrib Kristu l-kelma Alla tagħmlu għaddej tal-oħrajn biex jaqdil dawk li huma l-bot. U din hija esperjenza sabiħa hija l-SSTA. Hemm ħafna aktar xnejdu dwar il-Vanġelu ma daw il-ftit sibijiet xtaqtek li jġbruna fl-imkien u naraw aħna fiex ninsabu. Aħna ħniex flok Lazzru, aħna ħniex flok Ħutu li qed nitolbu għal xi ħadd ma ħanu diżappuntati il-ġismu x'jismana. Aħna ħniex flok dawn in-nies li kellhom jgħinu anke lil Ġesu fil-qawmien ta' Lazzru. Kull wieħed minna jista' jsib lilu nnifsu f'waħda minn dawn iċ-ċirkustanzi. Ħalli bekk inkunu nistgħu kelli l-kelma tmissna f'realtajiet differenti tal-ħajja tagħna, fil-mixja tagħna f'din ir-randan imqatt.